Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami iddefenda ismu fil-Parlament. Dan wara li tfaċċa f'każ serju fejn hemm investigazzjoni dwar ħasil ta' flus. Kienu ġurnalist barrani u l-medja indipendenti li żvelaw fil-medja indipendenti li kien hemm investigazzjoni ta' ħasil ta' flus li waqfet wara li tfaċċa isem Fenekadami bħala politically exposed person. Dan fi żmien li kien assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Intern. F'diskors ta' wieħed imbaqba u bleħen li jola iktar ma semma l-każ li fih u jissemma, Fenekadami qal li lilu ħadd mhu se jħammġu. Ħadd ma ħajħammġni, Sur President. Jiena niddikjar l-iktar mod assolut tista' ġib lil min trid. Jiena qatt, Sur President, jiena qatt ma dħalt f'xi xogħol tal-pulizija kemm meta kont bin-naħa tal-gvern u naturalment wis inqas issa li qegħdin fl-oppożizzjoni. Minkejja dan Fenekadami ma ċaħadx li kien direttur tal-kumpanija Baltimore li f'pajjiżna kienet fiduċjarja ta' Capital One. Il-kumpanija tal-Olandiż investigat dwar droga u ħasil ta' flus. Filwaqt li qal li hu qatt ma ndaħal lill-pulizija fl-ebda ħin ma ċaħad dak li żvelat il-medja li l-investigazzjoni twaqfet wara li tfaċċa ismu. Jiena niċħad bl-iktar mod assolut u ngiddek lil min qed jinsinwa jew addirittura jgħid illi jiena intħalt f'xi investigazzjoni illi kien involut l-Avukat Ġenerali jew il-Pulizija. Dwar dan il-każ il-Prim Ministru ħatar inkjesta li qed titmexxa minn 3 imħalfin. Inkjesta li mistennija tistabbilixxi x'seħħ biex l-investigazzjoni ma komplitx kif mistenni, tant li ddajfet ukoll l-investigazzjoni tal-Pulizija Olandiża.